Bejn is-27 u 28 ta' Settembru li ġej, iż-żona tal-Funtana ta' Tritoni se tkun mimlija bexieren ta' wirjiet u stands interattivi u attivitajiet prattiċi għal edizzjoni oħra ta' Science in the City. Jedi hija tema tal-festival ta' din is-sena li tfisser ġustizzja, ekwità, diversità u inklużjoni. Dan hekk kif id-dinja qed tgħaddi minn bidliet kbar, speċjalment fl-ambjent, fis-sigurtà u fis-saħħa. Bir-riċerka hija essenzjali sabiex tindirizza sfidi kbar bħal dawn. L-attivitajiet tal-festival ta' din is-sena jinkludu wirjiet interattivi, bl-użu ta' robots miċ-ċentru ta' riżors tal-Università ta' Malta, esplorazzjoni virtwali ta' vapuri, bastimenti taħt il-baħar, ajruplani u postijiet oħrajn. Matul dawn l-aħħar 12-il sena Science in the City evolvit fl-akbar festival ta' xjenza u l-arti f'Malta permezz ta' kollaborazzjonijiet innovattivi u kontenut impenjattiv, viżjoni li taqqat ix-xjenza, l-arti u l-edukazzjoni. Il-festival issa sar jattira il-fuq minn 30,000 viżitatur kull sena u jikkoabora ma' kważi 100 organizzazzjoni.